Appell biex in-nies jisimgħu il pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa sabiex il-firxa tal-koronavirus Malta tkun sa possibli hu possibbli imrażna. Sosna dan il kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt tlaqa' ma' tas-Saħħa Pubblika il-Professur Sharmen Gawċi fid-Dar Ċentrali. La qali matula kemm il-Professur Gawċi kif ukoll il-kap tal dipartiment tal-Patoloġija Christopher Barbara taw rendikont tas-sitwazzjoni bħalissa f'Malta. Ejden Delija ringrazzja l dawn iż-żewġ esperti għas serviz tagħhom kif ukoll l-informazzjoni uffiċjali u uf fwaqta li jiprovdu l-oppożizzjoni li hija kruċjali biex din taqdi l-ħidma tagħha. Minnaħa ħata supertendent ta' saħħa publika ringrazzjat l oppożizzjoni għal kooperazzjoni sħiħa li għettinata sabiex joħroġ messaċ wieħed. Il-professur Xarmen Gawċi għalet li bħalissa Malta għada fil fażi ta' containment u l-ħidma tiffoka biex ikunu identifikati u izolati l-ikbar numru ta' kazi possibli. U għal dan il li kull majmur għed kompletizdit il kapacità ta' it-testjar li jissat laħħa għal madwar 700 test kull-jum. Preżenti għal din laqgħa kien u koll il-kellim tal-oppozizjoni għas t tabib Stephen Spiteri u l-kellim tal-oppozizjoni għal-benesseri tas-soċjetà Claudio Grek.